Il-mira tal-Gvern li jnaqqas l-emissjonijiet serra b'19% sal-2030 ser tkun qed tiswa lill-Gvern madwar 2 biljun u 200 miljun euro. Ħabbar dan il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia waqt id-diskors tiegħu fil-Parlament u li tratta l-estimi tal-budget fil-qasam ambjentali. Il-Ministru Farrugia tkellem dwar diversi temi fosthom it-tibdil fil-klima kif itenna li dan il-Gvern jaf kif ser jasal għal-miri li fassal. Tenna li ma jistax jingħat l-istess għall-oppożizzjoni f'dan il-qasam, kif hawn inqabdet mhux preparata. Il-Ministru tkellem ukoll fuq l-maniġjar tal-iskart fejn itenna li minkejja li l-infrastruttura kurrenti f'dan il-qasam hija waħda limitata, diġà hemm titjib konsiderevoli fir-rati tar-riċiklaġġ. Dan kif din is-sena kienet l-aħjar is-sena b'din ir-rata fl-aħħar 19-il sena. Hawn irrimarka l-investiment li sar fil-proġett tal-impjant li jbiddel l-iskart f'riżorsa biex ikompli jgħin f'din l-isfida. Proġett li huwa l-akbar investiment infrastrutturali fil-qasam ambjentali fl-istorja ta' pajjiżna u li wkoll l-oppożizzjoni minkejja li kienet ipproponijithom meta kienet fil-gvern issa għamlet minn kollox biex dawn ma jitwettqux. Kif tista' tkun kontra proġett ta' 500 miljun illi jinfatam mill-miżbliet tal-imoddi u l-tfal tagħna u l-future generations ħantuhom riżorsa mill-iskart. Fost affarijiet oħra l-Ministru Farrugia rimarka l-ħidma tal-Gvern sabiex ikompli joħloq ekonomija ċirkulari u li għajn fit tħaddir f'pajjiżna fosthom permezz ta' proġetti ambjentali. Dan fil-waqt li jgħin u jinċentiva ippjanar u ambjent urban aktar attrajenti u aħdar. Intant, dwar dan il-qasam tkellem ukoll is-Segretarju Parlamentari għall-Bini u l-Kostruzzjoni Chris Agius, kif tenna fuq il-ħidma kbira tal-Gvern biex iżid is-sigurtà u s-sostenibilità fil-bini u l-kostruzzjoni. Dan fost oħrajn billi twafqet l-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni. Sena l-oħra waqqafna l-Awtorità għall-Bini u Kostruzzjoni u matul iż-żmien li ġej aħna se nkunu f'pożizzjoni għaliex anka dan il-budget alloka somma konsiderevoli għal din l-Awtorità, aħna se naraw li din l-Awtorità intu għal-odda sabiex tkun tista' taħdem mhux biss f'resources anka f'riżorsi umani għaliex fl-aħħar mill-aħħar bekk kun tista' tkabbar il-kapaċità tiegħek.